Il-kumpanija IKEBS inawgurat ċentru ta' loġistika f'San Ġiljan b'investiment ta' aktar minn 5 miljun euro. L-għanewlieni ta' dan iċ-ċentru li permezz tal-aħħar teknoloġija iwasslu servizz aħjar f'pajjiż fejn id-domanda l-kiri ta' karozzi qed jikber sforz iktar turisti u klima ekonomika tajba. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li inawgura dan iċ-ċentru fejn spikka l-kliem ta' tifħir għal metodi innovattivi li adottat din il-kumpanija. Il-Prim Ministru laqgħu wkoll b'sodisfazzjoni l-mod li l-kumpanija se ssaħħaħ il-flotta tagħha permezz ta' karozzi li jaħdmu bil-gass u l-elettriku blan li ssir anqas ħsara lill-ambjent. Id-direttur tal-kumpanija IKEBS Matthew Buttigieg għalli bħalissa l-kumpanija għandha 360 impjegat li jagħmlu użu minn 105 vetturi li ma jqfux lejl u nar fid-dawl tad-domanda kbira li l-kumpanija qed tesperjenza. Star li l-kompetizzjoni hija waħda mill-fatturi li ġiegħ li l-kumpanija tinvesti iktar fl-infrastruttura, it-teknoloġija u r-riżorsi umani. Meta inti għandek il-kompetizzjoni, kulħadd ħajmur tajjeb, ħatmur l-stakeholders kollha ħatmur tajjeb il-klijent aħħar għax fl-aħħar mill-aħħar ħajħu servizz aħjar, ħajħu prezz aħjar, ħajmuru tajjeb il-ħaddiem għax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikun qed jikkompeti għar-riżors uman u fl-aħħar mill-aħħar ħatmur tajjeb ukoll is-soċjetà in ġenerali għax meta inti għandek il-kompetizzjoni kulħadd ħajprova l-almu tiegħu biex jagħti l-aħjar servizz. Intant jidher li l-ikbar sfida għal dan is-settur huwa l-fatt li mhux isibu biżżejjed ħaddiema.